Fis-santwarju f'Tassamra l-Ħamrun f'nofs l-Art tal-Maġġur sibna l-figura tal-Bambin. Dan il-Bambin huwa wieħed storiku hekk kif dan kien intuża minn San George Preka u l-Mużew fl-ewwel dimostrazzjoni tal-Bambin formali li saret 100 sena ilu. Dwar din il-purċissjoni tkellimna ma' Father Andrew Borch li huwa l-kuratur tas-Santwarju tas-Samra. Dik tal-1920 illi Dun George Preka uża dejjem l-istess Bambin li naraw fuq l-artal fil-Ġilandra, dik ħarġet mill-palazz imsejjaħ ta' Bruno. Il-palazz fejn is-soċjetà kellha s-sede ċentrali tagħha bejn l-1920 u l-1932. Dun George Preka kien mitla ħafna ta' dan is-santwarju. Il-fatt li kien hawn Bambin disponibbli hawnhekk, Dun George Preka għamel użu minnu. Father Andrew Borch spjega magħna kif il-Bambin li ntuża minn San George Preka f'din id-dimostrazzjoni kien inħaddem fl-1910 f'Lecce l-Italja. Fl-intervista ma' One News ġie spjegat kif il-purċissjoni tal-Bambin ta' 100 sena ilu kienet waħda sempliċi fejn anke intużaw fanali li kienu jintużaw biex il-qassisin kienu jmorru fid-djar tal-morda. Kienet sempliċissima, ġibi ma nħolmux kif kienet żviluppat din id-dimostrazzjoni. Dun George qatt ma rid isejħilha purċissjoni. Għax purċissjoni tibda u tispiċċa minn proċedere, proċessjoni. Però Dun George isejħilha dimostrazzjoni. Hija dimostra, hija wirja ta' dak li f'qalbu kienet ċentrali l-misteru tal-inkarnazzjoni. Father Andrew Borch innota kif il-purċissjoni tal-Bambin evolvit u anke żdiedu l-affarijiet li jintużaw f'din il-purċissjoni li tfakkar it-twelid tal-Bambin. Aktar tard mbagħad is-soċjetà tal-mużew ħolqot biex ngħidu hekk ħolqot ukoll armar għal din id-dimostrazzjoni bħal tabelli il Dun George Preka fil-bidu l-iskrizzjonijiet fuqhom kienu bil-Latin. Kif il-fatt hawnhekk fis-santwarju għandna wkoll dawn it-tabelli li jafu dik l-epoka wkoll. Riċentament f'dan is-santwarju tas-Samra ġiet inawgurata lapida li tirrappreżenta l-ewwel dimostrazzjoni tal-Bambin fl-1920. Dan hekk kif sena qabel il-purċissjoni ta' 100 sena ilu saret waħda straordinarja.